Fis-swieq il-mexxej Laburista Joseph Muscat kompla jħabbar aktar proposti f'din il-kampanja elettorali. Din id-darba proposti brabta ma' persuni vulnerabbli, b'mod partikolari l-anzjani. Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed imexxi leġiżlazzjonijiet biex idaħħal pieni aktar ħorox għar-reati fuq min jabbuża jew juża vjolenza fuq anzjani jew persuni vulnerabbli. Il-vjolenza fuq l-anzjani u l-persuni vulnerabbli mhijiex bl-ebda mod tollerabbli, nemmnu li kellna sitwazzjonijiet f'dan l-aħħar f'dan il-pajjiż illi hemm bżonn li jinbagħat sinjal ċar ħafna f'dan ir-rigward. Gvern ġdid idaħħal liġi li permezz tagħha jipproteġi aktar lill-anzjani u persuni vulnerabbli minn abbużi mhux biss fiżiċi, iżda wkoll minn abbużi oħra. Fosthom minn professjonisti, membri tal-familja u persuni oħra li jistgħu japprofittaw ruhom minn dawn il-persuni li jkunu f'qagħda vulnerabbli. Dan il-mod inkunu qegħdin fil-każ ta' persuni vulnerabbli qed ninkludu fihom l-anzjani, qed ninkludu fihom persuni b'diżabilità, ħankunu qegħdin b'dan il-mod nagħtuhom aktar ċertezza u aktar serħan il-moħħ. Bekk inkun qegħdin nipproteġu kategorija fis-soċjetà tagħna li fil-fema tagħna għandha bżonn ta' aktar protezzjoni. Qal li fl-aħħar snin ir-residenti ta' lokalitajiet bħas-swieq ħassewhom abbandonati mill-Gvern ċentrali, mhux mill-lat infrastrutturali, iżda mill-lat ta' kif id-dinamika ta' lokalità bħal din qrib ħafna ta' post ta' divertiment qed tiżviluppa. Ma jistax ikun li jkun hemm residenti li f'ċertu ħinijiet iħossuhom li jispiċċaw priġunieri f'darhom. Qal Joseph Muscat. Qal li hemm bżonn immaniġġjar aħjar taż-żoni ta' divertiment kif ukoll il-postijiet tal-madwar biex iż-żoni residenzjali ikunu protetti. Żied jgħid li jemmen li għandha tiżdied il-preżenza tal-pulizija b'mod drastiku f'lokalitajiet bħal dawn.